Ok, lura maħna, mela, għallin komplimentu, right? You know, right. Roko, insapaw? Right, Roko, hey. Mela, infakru kom li Roko u kol għandu diversi kompetizjonijiet tamijaw, u għandu l-sponsors tijaw, u kol, ġifiri, ma għandu kol diversi kompetizjonijiet tinsew xil-paġna tijaw, Roko di xiba, pero fuq sibtek fil-paġna tana u kol, ikun hemm il-kompetizjoni u kol fejn tistaw kol trebbaħkom, all right? Ma tixtu għadaw it-tlaqta, dawnek tijak. Aw tijaw, aw tijaw, jajdu li ma ħeġi poġġi fuq s-sġid, vera, ma dak għara. Poġġi fuq s-sġid, għandu s-soda tijaw faċċata ma għawħu, puħi fuq s-sġid. Mela, ħan komplu fadal, min fadal għas-sorprizi, eh? Intoħ l-istuwa, bximot. Ġowana, jew Ozzy. Nġibu l-. Ozzilino! Ozzilino, għadajn Ozzy bil-edaw. Għalina raw xem preparat għalik. Għaj intervistak Rocco. Rocco, bidejk, għaj għandek il-cue cards, ok? Bidejk. Għara, għara. Għajdu, għajdu l-om. Yes. All right, għandek għaw miktub. Bella. Għanna xaħġa għalik. Għotem, għotem. Ne, għotem. Ok, għanna xaħġa għal-Ozzy. Mela. Edif tal-program tal-imħabba, semmejna u għawihet frisk li għadu kemm iż-żewġ, nawgurawlu ħafna affarijiet bih, u għanna kaxxa u xegġu. Għandi kaxxa lik. Iġġifejna kaxxa. Thank you. U ġo fija hemm xi ħaġa partikolari li tolbok tiftaħa. Swam kaxxa oħra. Min dawk il-lop, jek li tiftaħ kaxxa ġo kaxxa. I like this kind of games. Ux. Għalek kam il-jom, loku min. Honeyni. You know, Kim, daħadna r-ritrat taħna u di mill-banner taħna. U xemmem? Di kienet il-good luck li tawa l-kim il-bridesmaids u you know, the bridal party for, you know, good luck getting married. Kemm it-ħel. Isma' li l-għanna l-good luck ma jistax il-luf dal-programm tal-imħabba ma jkollniex il-lucky charm tiegħek. Lil-kim, natu għamer, bafu siftek li għedha maħna u kol. Ma għallix, għalli. Fogġu, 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 mela. Għalli, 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 Stennejtu mhux ħażin, ġejlek hello. Stennejtu mhux ħażin imma fl-aħħar wasal li ġvjan kal dawk il-koppji li ġralkom żomma. Mijiet hekk xi luf ta' koppji ġralkom bħalkom. Malta wasal għadha b'wiċċ il-ġid. Imma wasal għadha b'wiċċ il-ġid. Però aħna għandna dan il-filmat hello hello fejn ħanġibulkom nerġgħu dak kollu għaddejtu minnu mela hu flimkien. Thank you.
Minno, Niholila Kimberly, Marty, Wedek li nżom ruħi fidil lejk, fris it-tajab u l-ħażin. Il-mart, s-saxħa, u l-imħobbu kun rispettak tul-ħajti kolla. Issa ħej proset, rajna mnekku kol filmat. Mill-izbaħore li komtu mozzjonu kom vera. Il-ħagġa da friska, imma xorta ma ta' tajt tkun għamil dak il-sagrifiċu kollu u dak il-xol kollu tajt terġa tara tajt ekku. Ma ta' kajn kollu naraw. Reazzjoni xini? Ma ta' terġa tara l-filmat. Mek, jaqben mid-bissima kbira għasni flaħ. Kollox l-istess. Kiko l-erġa namel kollox kizat kif għamilnija. Jina l-gusta ħafna l-lozi. U għamda kif il-maġġur rejni jtno t-ġurra kol fil-YouTube. Meta proponila, darba ma t-semmina konna u kol frustrant partikolari, u meta jisemmulu nis jirġi u riulu, mġifiri, djerju l-l-views bieħ dal-video. Ma vera tantu ek, herqan u ferħan dal-video. Li dejjem, dejjem juri hinn l-differenti. Jina vera nara ek sinerġija sabiħa, nawguralkom ħafna affarijiet bieħ, ħafna mħabba, anki għal daw iż-żmien speċjali tal-imħabba, rajtu jalla. Grazzi ħafna. Ekk, nerġgħu narawkom m'għandu mhux wara. Grazzi. Ħanitlob il-logħba ti sorpriża għalik issa, alright? Għax għandu song ħajna qatt ma' Annalis, hija poġġi hawnhekk, poġġi hawnhekk, ħalli toqgħod tisimgħu bil-kwiet. U nisimgħu il-vuċi sabiħa ta' Ozzy flimkien ukoll ma' Annalis. Għalikom sinjuri. Tell me something, girl. How you happy in this modern world? Do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. All the good times I find myself longing for change. In all the bad times I feel myself, I'm off the deep end. Watch as I dive in, I never meet the ground. Crash to the surface where they can't hurt us, far from the shallow now. In the shallow, in the shallow, in the shallow, we're far from the shallow now. Għakkunu ma kom dal-waqt, ipaw maħna, dal-waqt.